Ġewwa Episcopo Gardens wieħed isib diversi affarijiet għall-pets tagħna, fosthom diversi ditti ta' ikel tal-aqwa kwalità. Bedding, scratching poles, toys, shampoos, treats, f'kelma waħda dak kollu li għandna bżonn għall-pets tagħna. Episcopo Gardens qed joffru wkoll servizz ta' groomer u veterinarju b'appuntament. L-istaff ta' Episcopo Gardens huma rinomati għall-aqwa servizz li jipprovdu lill-klijenti kollha tagħhom. Isibhom miftuħin il-ġimgħa kollha, inkluż festi u ħdud, bejn tisla filgħodu u s-sitta ta' filgħaxija. Episcopo Gardens, Triq Tonika Milleri, Burmarat.